Ma 700 persuna ta' kuljum imorru ċ-ċentru ta' detox sabiex jingħataw il-metadon, bilan li jingħataw il-kura sabiex jelbu l-vizzju ta' droga. 3/4 tal-persuni li jmorru d-detox huma rġiel, filwaqt li ma' 80 priġunier fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jieħdu l-metadon. Kull xahar jitqassam aktar minn 1100 litru ta' metadon, li f'sena jfissru 13,218 litru ta' metadon. Dan ħareġ waqt żjara li għamel il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon fiċ-ċentru tad-Detox lejliet il-Jum Internazzjonali kontra l-abbuż mill-vizzju ta' droga. Fl-aħħar jimtiju fil-kariga bħala direttur kliniku taċ-ċentru, Dr. George Grech qal li huwa kkalkulat li mal-2000 persuna fil-popolazzjoni Maltija huma dipendenti fuq l-eroina. Problema ta' droga hija riflessa ta' problemi oħrajn. Semmit ma nafx jekk semmit għandna 3 ġenerazzjonijiet jiġu għaw. T-tifel, il-missier u n-nannu. Dina, u kif semma tajjeb ħafna l-Ministru, taħta jkun hemm problemi soċjali enormi. Tifhem mhix kwestjoni jieqaf mid-droga jerġa' jibda fuq l-alkoħol, l-użura. Minkejja li l-vizzju tal-alkoħol u l-vizzju ta' droga jiqbu l-ikbar sfidi, Dr. Grech għalli mażmien qed ifeġġu problemi oħra. Illum issa bdejna wkoll naraw daw il-problemi ta' dipendenza fuq il-lob, dipendenza fuq l-internet, dipendenza fuq il-computer. Għalajt, ġibiri daw se jkunu l-sfidi li se jkollna qudiemna. Ġaqedinaw, imma irridu nfasslu issa x-xogħol tagħna wkoll biex naffrontaw daw il-problemi. Il-Ministru Michael Falzon ħabbar li fil-bidu tas-sena li ġejja se jiftaħ ċentru li jgħin lill-persuni taħt 18-il sena jelbu l-vizzju ta' droga b'investiment ta' 4 miljun euro. Barra ma kollha li saret sa issa, sena d-dieħla ħajkonna ċentru illi jkun indirizzat speċifikament f'dak li huwa programm, dak li huwa terapija għal dawk li huma persuni taħt 18-il sena. U ċentru li ħajsir b'investiment tal-Gvern, tal-Poplu fl-aħħar mill-aħħar ta' madwar 4 miljun euro dak li huwa kapital u wkoll il-Gvern se jiffinanzja l-operat ta' dak iċ-ċentru minn sena għal sena illi jitħaddem mill-Caritas b'madwar 870,000 euro fis-sena. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv għall-Fondazzjoni għas-Servizzi ta' Ħarsien Soċjali Alfred Grixti qal li grupp ta' esperti mmexxija fost oħrajn mill-professur Alex Baldacchino minn St Andrews University fl-Iskozja analizzaw is-servizzi tas-setqa u qed jaħdmu magħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.